F'din is-sensiela se niskopru kodba li mhumiex daqshekk magħrufa il barra mid-dinja akademika. Kodba ta' meravilja, uniċi u li jiffurmaw parti mill-istorja twila ta' pajjiżna. Kodba li jsawru l-identità tagħna u li qed jistennewna hawn fuq l-iskafef sabiex niskopru il-ġmiel li hemm fihom. Se nibdew b'Gianfrancesca Bela, isem li jidwi minn tfulitna. Iżda xogħlijietu forsi mhumiex daqshekk magħrufa daqskemm jistħoqilhom. Twilet il-Belt Valletta fl-1582. Il-belt kienet għadha qed tinbena u postijiet li llum aħna familjari magħhom kienu għadhom qed jinbnew. Studja fil-Kulleġġ tal-Ġiżwiti f'Malta u kompla fl-Università ta' Bologna. L-istudji tiegħu kellhom xeħta umanistika kif ukoll legali. L-aktar xogħol magħruf tiegħu huwa l-ktieb Della Descrizione di Malta, Isola nel Mare Siciliano con le sue antichità e le sue notizie, li ġie ppubblikat fl-1647. Ftit jafu li Abela kien membru tal-Ordni ta' San Ġwan. Huwa beda bħala saċerdot fih dan il-lingwi ta' Kastilja u l-Portugal. L-istima li kien igawdi Abela waslet biex meta miet fl-1655 huwa ndifen fil-Kappella tas-Sagrament fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Gianfrancesca Bela, l-għasulta ħaġa twilet il-Belt fil-1582 u ma rridux ninsow li fil-1582 kien biss 17 sena wara l-assedju. Kienet inbniet il-Belt u qed jinbnuh sal-binijiet sbieħ, jiġifieri hu twilet fil-perjodu mill-isbaħ tal-Belt Valletta kien hemm ċertu prosperità. U kien ġej minn familja nobli u tgħallem probabbilment dak iż-żmien taħt il-Ġiżwiti u mbagħad wara mar l-Università ta' Malta. U anki barra. Ġie lura, sar Assis, kien għamlu Bisqof Gargallo, u minn hemm beda juri l-bravura tiegħu. Gianfrancesca Bela kien Malti, kif jixed naturalment ismu persuna prominenti, persuna li wieħed mill-ftit Maltin illi laħaq kariga għolja ħafna fih dan l-Ordni ta' San Ġwan. Kif nafu, l-Ordni ma kienx disponibbli għal Maltin, ma kienx disponibbli fis-sens ma kienx miftuħ. Membri Maltin ma setgħux isiru kavallieri veri u propi. Biss Abela laħaq il-kariga għolja ta' viċi kanċillier, kariga għolja ħafna mill-lat amministrattiv fih dan l-Ordni ta' San Ġwan. U allura kien pożizzjoni illi ħanajdu hekk iressa l-qudiem anki l-aġenda Maltija fih dan l-Ordni. Ma tantx nisimgħu b'Maltin li f'dak iż-żmien wettqu tant affarijiet bħalma għamel Gianfrancesca Bela. L-osta ħaġa forsi ta' min jgħid li dal-persuna kien tant importanti li anke jekk naraw il-Biblioteka Maltese tal-Avukato Mifsud jiddedika addirittura kapitlu sħiħ fuqu. Kien jispikka għax hu kien l-ewwel istorjografu ta' Malta. Issa benta ngħid l-ewwel istorjografu ma nkunx qiegħed inkun eżatt. Għax biex ngħidlek l-ewwel diskrizzjoni ta' Malta kienet tal-Quintinus li ħarġet fil-1536. Ma l-Quintinus kull ma kellha 24 paġna bit-titlu b'kollox, mentri il-ktieb tiegħu kien fih 600 paġna u kien fih minn kollox. Ġifieri hu kien jitratta s-suġġetti kollha, folklor, lingwa Maltija, fuq il-knejjes, fuq il-kunventi, fuq kollox. Abela kompli avvanza fil-karriera tiegħu u kien involut f'diversi ħidmiet amministrattivi delikati li wrew il-kapaċità diplomatika tiegħu. Gianfrancesca Bela kien mlaħħaq ħafna mal-Ordni, kien Awditur Ġenerali, l-ewwel beda kappillan u mbagħad viċi kanċillier, kien ukoll ambaxxatur tal-Ordni f'Ruma u hekk. Ġifieri kellu rwol importanti u kien l-Ordni kienet tisma' ħafna bħala personaġġ. Mejja għax hu kien barra Assis kien ukoll tallem il-liġi, ġifieri kien istruit ħafna u anke fil-protokoll tal-Ordni.
anki kif jisiru iċ-ċerimonji, kien ċerimonier u kien jħallu ħafna fuqu għal dal-affarijiet. Hija ħasra li nies bħala Bela mhumiex daqstant magħrufa il-barra mid-dinja akademika. Id-deskrizzjoni di Malta għandu rilevanza ħafna għax fih kważi is-suġġetti kollha fuq Malta. Jitratta kif għadna fuq il-folklor, fuq il-pjanti, fuq il-knejjes, fuq il-konventi, fuq il-lingwa Maltija, fuq kollox. U tant kien importanti bħala ktieb li addirittura Grievous kien traduċih u pubblika Amsterdam il-ktieb. Ġifieri kien importanti mhux biss salina l-Maltin, imma anki għal ħaddieħor li rridu jkunu jafu fuq Malta. Tantu veru wkoll li wara ċantar, għalhekk ngħidulu Abela ċantar, kien kabru u bena fuqu biex ngħidlek l-istorja ta' Malta. Sa minn Zożitu, Abela wera interess qawwi fl-istorja, b'mod partikolari dik ta' pajjiżu. Għal bosta snin qabel il-pubblikazzjoni tal-ktib tiegħu fl-1647, Abela kien jiġbor diversi kitbiet u manuskritti dwar Malta, kif ukoll oġġetti materjali, fosthom fdalijiet li setgħu jitfgħu dawl fuq Malta tal-passat. Il-ktib tiegħu della deskrizzjoni di Malta ġie stampat f'Malta fl-1647 u jikkonsisti fi kważi 600 paġna f'format kbir, hekk imsejjaħ folio. Il-ktib huwa ikopri żewġ aspetti fil-fatt. Jikkonċerna lil Malta mhuwiex storja tal-Ordni ta' San Ġwan imma storja ta' Malta. Imma inti għandek żewġ partijiet ħanajdulhom hekk, żewġ aspetti. Għandek l-aspett storiku, jiġifieri Abela jaqbad l-istorja ta' Malta mill-bidu. Dak iż-żmien kienu l-idea hija li l-Feniċi huma l-ewwel nies Malta, il-fdalijiet tat-Tempju tal-Feniċi, eċċetera. Imma allura imur mill-bidu net u jasal sa' żmienu. Sa' żmien l-Ordni, sa' żmien Gran Mastru Lascelles. Dik hija parti minnu. Il-parti l-oħra mbagħad hija id-deskrizzjoni ta' Malta. Jiġifieri hu jagħti jipprovdi Abela deskrizzjoni tal-Gżejjer Maltin kif kienu fi żmienu. Wara da żmien kollu, wara da sekli kollha minn mindu dal-ktieb ġie pubblikat, fejn Abela qed jitkellem fuq l-aspett storiku, hemm affarijiet li llum nafu li ma kinux korretti. Mill-banda l-oħra imma fejn qed jitkellem fuq Malta ta' żmienu, fejn qed jiddeskrivi Malta ta' żmienu, il-ktieb jassumi importanza ħafna iktar u għadu validu sal-lum. Bl-ebda mod ma rrid ngħid li l-parti storika mhijiex għax il-parti storika Abela għandek l-element patriottiku fih. Jiġifieri Abela hemmhekk qiegħed jagħmel minn kollox biex jaġevola lil Malta, l-istorja ta' Malta u lil Maltin. Jiġifieri għandek dak l-aspett li huwa importanti ħafna. Imma għandek ukoll l-aspett deskrittiv Malta kif kienet appuntu f'nofs is-seklu 17. Dan kien l-iktar xogħol ambizzjuż li ġie stampat fl-istamperija żgħira li kienet infetħet f'Malta ftit ta' snin qabel, preċiżament fl-1642. Din damet miftuħa biss sal-1656. Il-ktib ta' Abela huwa importantissimu, huwa wieħed ħansejħulu hekk, huwa wieħed mill-landmarks il-kbar fl-istorjografija ta' Malta. Jiġifieri għal ħafna żmien konna nqisu ħanuża l-kelma Vanġelu. Jiġifieri jekk dak li qal Abela ġie repetut f'ħafna mill-pubblikazzjoni, f'ħafna mill-kodba tal-istorja ta' Malta li ġew wara. Huwa l-iktar ktieb estensiv li kien ħareġ dwar Malta sa żmienu ħanajdu hekk. Huwa ktieb li daħal f'ħafna dettall kemm mill-lat storiku, kemm mill-lat deskrittiv ta' Gżejjer Maltin. U għandu wkoll l-element patriottiku, l-element illi Abela qed jikteb dan il-ktieb mhux biss strettament biex jagħti storja ta' Malta, mhux biss biex jiddeskrivi l-Malta, imma wkoll biex jaġevola lil Malta, jaġevola lil niesa. Għandek parti f'Abela pereżempju fuq nies importanti Maltin, fuq nies tal-passat, fuq familji importanti Maltin li taw kontribut. Jiġifieri all out fix-xogħol tiegħu huwa dejjem għandek bħala tema illi għaddejja mill-ktieb it-tifħir, l-aġevolazzjoni, is-sens ta' patriottiżmu illi jagħti sens lil dal-pajjiż. Il-ktieb huwa maqsum f'erba' taqsimiet. Se naraw aktar dettalji dwar kif inhu mqassam dan il-ktieb.
tipiku ta' żmienu, ġifieri l-ktieb huwa ktieb ta' nofs is-seklu 17, kienet moda illi jaqsmu f'numru ta' huma stess kienu jsejħulhom kodba, libri. Fil-fatt hu għandek 4 libri, 4 taqsimiet illi kull taqsima tkopri aspett differenti. Allura, pereżempju, għandek it-tmexxija politika, l-istorja politika ta' Malta, imma għandek taqsima dwar il-Knisja f'Malta naturalment. Ir-reliġjoni, il-Knisja kienet ta' importanza kbira. Għandek taqsima fuq in-nobiltà Maltija, l-familja Maltin, etc. Jiġifieri, inti għandek il-ktieb li huwa f'dawn it-taqsimiet differenti, illi flimkien jagħmel dil ħaġa sħiħa, jiġifieri ikopri dak kollu li hu Malti, dak kollu li kien importanti, dak kollu li Abela seta' jgħid biex jaġevola lil pajjiżu. Il-patriottiżmu ta' Abela kien rifless ukoll fil-kollezzjoni jew aħjar il-mużew ta' fdalijiet arkeoloġiċi Maltin u Għawċin li kien faddal matul is-snin. Bosta minn dawn il-fdalijiet jiġu murija wkoll fil-ktieb tiegħu permezz ta' inċiżjonijiet. Sal-lum fdalijiet mill-kollezzjoni ta' Abela għadhom jiffurmaw parti ewlenija mill-kollezzjoni nazzjonali. Fis-seklu 17, meta kien jgħix u jaħdem Gianfrancisco Abela, ma kinux jeżistu mużewijiet fis-sens li nifhmu llum, postijiet miftuħa għall pubbliku li tista' tmur meta jogħġbok. Kien hemm però l-anteċedenti tagħhom, l-eruq li kienu bdew jivvintaw din l-idea għax mir-Rinaxximent il-qudiem, partikolarment fl-Italja, nibtet l-idea li min kellu biżejjed ġid biex ikun jista' jiġbor antikitajiet u jożżhom u jippreservhom f'post fejn jistgħu jitgawdew, jagħmel dan forma ta' villa biġnien. U għandna ħafna eżempji ta' dan, partikolarment f'Ruma, li żgur Gianfrancisco Abela kien familjari magħhom. Pereżempju fil-ġonna ta' Villa Borghese, maħluqa fil-bidu tas-seklu 17, kien hemm il-Casino Borghese li wieħed mill-iskopijiet tiegħu kien propju biex ikun hemm ġabra ta' antikitajiet kif ukoll skulturi moderni ta' dak iż-żmien, bħall-iskulturi ta' Bernini, biex f'dan il-post ta' delizzju fejn il-Papa u n-neputi tiegħu Scipione Borghese setgħu jmorru għas-serħan u jilqgħu il-mistednin u l-ħbieb tagħhom u anke jiddiskutu dawn l-antikitajiet, kienu jistgħu jgawduhom mhux biss fil-villa tagħhom imma anke fil-ġnien. Issa l-ġnien huwa part importanti anke fil-proġett ta' Gianfrancisco Abela. U dan sar f'wieħed mill-postijiet li llum l-inqas li toksor li ħajkun hemm esperiment daqshekk straordinarju fejn sa ftit ilu kien hemm il-power station tal-Marsa li tħattet ftit snin ilu. Illum forsi tajt minn tant postijiet, hemmhekk mar dar raġel daqshekk potenti li seta' jażel minn Malta kollha fejn ipoġġi dan il-post biex jilqa' n-nies fih u għall-istudju. Il-Marsa dak iż-żmien irridu niftakru li kienet post differenti ħafna. Kienet għadha mhix industrializzata u il-punt li għażel dik li wara saret magħrufa bħala l-ħodba tal-Ġiżwiti jew l-olja tal-Ġiżwiti, qiegħda eżatt bid-dritt l-assi ewlieni tal-port il-kbir. Jiġifieri minn hemm fuq kellek veduti tal-port kollu sal-baħar miftuħ. Kellek ukoll il-possibilità li tasal bid-dgħajsa mill-belt jew mill-birgu u nafu li Abela kien jilqa' nies bħal Fabio Chigi, l-Inkwiżitur, li wara sar il-famuż Papa Alessandro VII, l-iskular Ġiżwita magħruf Athanasius Kircher, u nafu wkoll mid-djarju ta' Chigi pereżempju li dan nies kienu jaslu bid-dgħajsa. Allura kien post ta' diskussjoni fejn skolari differenti jaqsmu l-idejat u igawdu jitħattu fuq il-kollezzjoni tiegħu. Dan il-mużew ġie moddi lill-Ġiżwiti fit-testament ta' Abela. Dak li fadal minnu għadda ant l-istat ma' tkeċċija tal-Ġiżwiti minn Malta. Il-kollezzjoni ta' Gianfrancisco Abela kienet tinkludi numru ta' antikitajiet li ġabar fil-mużew u l-ġonna tiegħu u li grazzi għalih
għadhom fil-kollezzjoni nazzjonali sal-lum. Għaliex nistgħu ngħidu li l-kollezzjoni ta' Abela ħolqot is-sisien tal-Mużew Arkeoloġiku Nazzjonali llum. L-iktar biċċa importanti l-ewwel waħda li naħsbu fiha li nafu li kienet fil-kollezzjoni hemmhekk għalkemm ma tidhirx fil-ktieb tiegħu fid-deskrizzjoni di Malta, allura ma nafux jekk kienx fi żmien Abela li nġabret jew forsi ftit wara, però nafu li kienet fil-ġnien tal-Casino San Giacomo fil-Marsa. Din kienet dik il-xtele bilingwa, fil-fatt kienu par dawn, imma waħda minnhom ingħatat lir-Re ta' Franza fis-seklu 18, li għandha skrizzjoni, dedikazzjoni lill-Ercole kemm bil-Grik kif ukoll bil-Feniċju. Li hija importantissima għax kien grazzi għal din l-iskrizzjoni li ġie deċifrat il-Feniċju. La tinsemmu l-Ercole kellu wkoll statwa ta' Ercole li hemm ħafna diskussjoni l-impartijiet minnhom oriġinali jekk ir-ras ix mibdula li illustra fil-ktieb u li għadha fil-kollezzjoni nazzjonali. Hemm ukoll pedestal ta' epoka Rumana li probabbli reġa' ntuża matul iż-żmien bħala funtana u f'xi mument ġie skolpit bit-trinakria, is-simbolu ta' sqalija, li jgħidilna fil-ktieb fid-deskrizzjoni di Malta illi saba fl-inħawi ta' San Pawl il-Baħar u ġaba bil-baħar sal-Casino San Giacomo għax kien iktar faċli naturalment iġġor dil-blokka li fija kważi tunellata arħam bil-baħar milli bil-bewla fl-art. Mbagħad kien hemm ukoll ħafna artefatti iżgħar bħal lampi tal-fuħar mill-katakombi li kien hemm anke katakombi fil-viċinanzi tal-villa tiegħu stess fil-Marsa dak iż-żmien li nafu li kien jieħu meta jkollu skolaret iżuruh kien joħodhom jarawhom. Bil-illustrazzjonijiet li għandna u referenzi li għamel fil-ktieb nafu li kien hemm anke vażuni żgħar tal-ħġieġ, probabbli anke minn oqbra mid-dinja Feniċja u Rumana. U daw l-affarijiet relativament żgħar ma waslulniex sal-kollezzjoni illum, però l-biċċiet kbar ta' skultura u hemm anke ħafna skultura rumana u anke elementi arkitettoniċi li illustra li llum għadhom preservati fid-Domus Romana, ir-Rabat, huma l-qalba tal-kollezzjoni nazzjonali li wkoll għal xi żmien kienu preservati f'dan il-bini matul is-seklu 19 sal-ħolqien tal-Mużew Nazzjonali fil-bidu tas-seklu 20. Kienu ftit kma marbot minna hawnhekk. Meta nħarsu lejn dawn il-fdalijiet illum, rridu nistaqsu x'relevanza għandhom għalina bħala poplu. Dal-fdalijiet huma prezzjużi immens, mhux biss għax huma fihom infushom huma fdalijiet arkeoloġiċi importanti ħafna, imma anke għaliex jaħdmu id fit mal-ktieb ta' Abela fejn hawn nistgħu nifhmu dan l-iskolar kif kienet jifforma l-kollezzjoni u jikteb il-ktieb bl-interpretazzjoni tiegħu tagħhom kif kienet ifisser dawn l-affarijiet f'narrattiva ġdida ta' Malta u r-rwol ta' Malta fil-Mediterran li Abela kien f'da sens anke rivoluzzjonarju fejn kienet joħloq identità ġdida għall-Gżejjer Maltin aktar imsensla mad-dinja Ewropea li f'dak il-moment kienet idea ġdida. F'kull waħda mill-4 taqsimiet fil-ktieb, lan ta' Abela huwa li jolli isem Malta. U dan f'kuntest fejn pajjiżna kien maħkum għal mijiet ta' snin. Li iżjed u iżjed mill-ordni aristokratika ta' żmienu fejn bosta drabi kienu jħarsu b'disprezz lejn il-popolazzjoni lokali. Il-kobor ta' xogħol Abela huwa appuntu dan. Kien xogħol li ma urtax lill-ordni imma fl-istess ħin kien xogħol li jigglorifika lill-Gżejjer Maltin u lil nieshom. Prattikament għal sekli sħaħ, kull storiku li ġie wara Abela mexa fuq dan il-mudell maħluq minnu. Abela kiteb fl-1647, Abela kiteb fi żmien fejn ma kenniex id-dokumentazzjoni kompluta, qatt kompluta, imma żgur ma kellux l-ammont ta' dokumentazzjoni available li għandna llum u allura iva bil-fors illi inti wara dal-perjodu kollu ta' żmien għandek reinterpretazzjoni
għabbażi ta' dokumentazzjoni, għabbażi wkoll ta' studju iżjed ta' riċerka iktar bir-reqqa fuq dokumentazzjoni illi kienet teżisti kemm fi żmien qabela jew inkella dokumentazzjoni oħra wkoll illi ġiet skopruta f'arkivi diversi kemm Malta kemm barra minn Malta illi żiedet it-tarif tagħna. Allura iva għandek speċjalment l-iktar perjodu huwa il-perjodu dejjem sensittiv fl-istorja ta' Malta, il-perjodu Arbi. Jiġifieri kif interpreta il-perjodu Arbi qabela kif ninterpretawh illum. Il-konti ruġġieru, dal-ħafna miti illi ħafna drabi nħolqu minn qabela jew jekk mhux inħolqu minn qabela kattaru qabela aġevolow. Illum għandek ħafna mistoqsijiet fuqhom għandek xuħut minnhom għad-dirittura li eredikajnihom, neħħejnihom għal kollox, imma ċertament il-perjodu Arbi huwa l-iktar perjodu f'Abela fejn ġie suġġett għal riinterpretazzjoni fi żmienna, prattikament fi żmien iktar pratikament fi żmienna ngħidlek. Ħaġa importanti li għandu Abela fil-deskrizzjoni di Malta huma l-inċiżjonijiet li hemm fih. Naħsbu li kien tal-Bonamici u għalkemm mhumiex iffirmati l-inċiżjonijiet, però l-ewwel waħda, il-Frontispizio, iffirmata minn Bonamici. Issa ġeneralment mhux l-ewwel darba li kienu jiffirmaw l-ewwel darba biss u mbagħad ma jiffirmawx fl-oħrajn. Fih hemm 3 mapep, waħda ta' Malta. Il-mappa ta' Malta tant kienet importanti li ikkupjaw ħafna nies u baqgħet tiġi kkupjata kważi sal-1750. Ġifieri meta tara l-mapep ta' Malta, tara li kważi kollha kkupjati minnha. Hemm ukoll mappa tal-Pwales fejn kien San Pawl ġie nawfragat fejn nawfraga San Pawl u hemm ukoll il-mappa tal-Imdina. Din il-mappa tal-Imdina biex ngħidlek kienet l-unika waħda li għandna ta' l-Imdina ta' dak iż-żmien. U mbagħad Grievous, dak li semmejt il-konzit ilu, kienu wkoll ikkupja u hemm mhux biss ikkopja lilha, ma anke ikkupja l-mappa l-oħra ta' Malta meta għamel it-traduzzjoni tiegħu. Dak li jgħid Abela beda jiġi sfidat b'mod serju fl-aħħar deċenji minn riċerkaturi ewlenin, fosthom il-professur Gottfried Wettinger. Dawn in-nies huma n-nies illi taw sens ta' identità lil dan nazzjon, ma ninsewx. Malta, aħna l-Maltin għandek storja twila ta' kolonja daqqa taħt il-Rumani, daqqa taħt il-Kavallier ta' San Ġwan, Franċiżi, Ingliżi, eccetera. Jiġifieri dejjem kellek Maltin bħalmu Abela illi f'dawk iċ-ċirkustanzi kien f'pożizzjoni fejn jista' jagħti kontribut, jista' joħloq sens ta' identità lil dan il-poplu imdorri li jkun maħkum minn diversi ħakkiema differenti. U allura importanti li dawn huma n-nies illi jiena nistħajjel qishom poġġew ġebla wara l-oħra biex aħna stajna ngħaddu minn fuq dal-ġebel biex naslu għal pajjiż illi huwa indipendenti, pajjiż li huwa sovran, pajjiż illi m'għadux maħkum, iva dawn huma n-nies u x-xogħlijiet tagħhom ikkontribwexxew ħafna sabiex ħolqu dan is-sens ta' identità, dan is-sens ta' nazzjon fih dan poplu żgħir illi aħna. Il-kobor u l-importanza ta' Abela bħala patriot Malti insibuhom fil-ktieb monumentali tiegħu. Bih Abela rrid isaħħaħ is-sens ta' identità storika u ta' valur ta' Malta u l-Maltin. Abela ma kitib storja oħra tal-ordni bħalma għamel Bosio, iżda kiteb storja u deskrizzjoni ta' pajjiżna, ta' dak kollu li kien jagħmilna Maltin sa dak il-punt. Il-kulleġġ tal-Imsida, magħruf aħjar bħala l-Junior College, huwa msemmi għal dan il-bniedem. It-titlu ta' missier l-istorja ta' Malta huwa rikonoxximent ta' dan il-ktieb voluminus u kruċjali għall-istoriċi kollha li segwewh. Iżda huwa importanti għalina wkoll, għaliex biex inkunu nafu fejn sejrin, huwa importanti li nkunu nafu minn fejn ġejna.